Id-dekan tal-Fakultà Tisħiħ għas-Soċjetà Andrew Azzopardi qis it-taqlib li hemm fil-Partit Laburista bħala vulkan ibaqbaq. F'post fuq Facebook, Andrew Azzopardi qal li wieħed jifhem li jkun hemm nuqqas taqbil f'organizzazzjoni kbira, iżda dak li qed naraw issa żgur mhux sempliċiment nuqqas taqbil. Sitwazzjoni li fi kliem Andrew Azzopardi qed twassal biex tħalli ħsara meta qed itiru u jittajru fost elementi li huma l-aktar importanti biex organizzazzjoni tirnexxi u tiffunzjona. Dan meta rajna riżenji minn Labour ta' diversi persuni fi ftit jiem fosthom Daniel Mikallef, Ronald Vassallo, Alejandro Banzan, Glenn Mikallef u oħrajn. Riżenji li Andrew Azzopardi qed jarahom bħala sitwazzjoni li wieħed qed jaħseb li aħjar ifittex idabbar rasu għax verament qed jibdew jitqanqlu l-irwiefen. Huwa fakkar kif il-gvern u l-partit li jkun qed imexxi huma prattikament ħaġa waħda u bekk id-disgwid bejn l-esponenti laburisti ma jfisser xejn għal riżultat ta' nuqqas ta' operat biex il-pajjiż jimxi l qudiem. U bekk minn dan kollu se jispiċċa jbagħti biss il-poplu Malti wawċi. Andrew Azzopardi nota kif il-Partit Laburista għandu fazzjonijiet varji li qed jonlu rashom, speċjalment dawk ta' Joseph Muscat u ta' Roberta Bella sabiex jakkwistaw il-poter. U dan qed iwassal problemi kbar fejn fl-aħħar xhur biss rajna l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali, l-iskandlu tal-identità, nies li qed jiġu mwarba, diversi ministri qed iħossuhom bla direzzjoni, skandlu tal-eżamijiet tal-karozza, skandlu tal-loti tad-djar tal-housing għal-voti, serq tal-vojtis, problemi ta' traffiku kollas fil-grid tad-dawl, overpopulation, oli tal-ħajja, il-qasam tas-saħħa li mhux ilaħħaq, kostruzzjoni bla kont u lista li ma tispiċċa qatt. Bażikament qed naraw kif bil-mod il-mod qed jikrolla dak li darba kien moviment kompla jgħid Azzopardi. U la darba kollox qed jikrolla dan ifisser biss li l-ewwel daqqa joħodha żejr u l-vulnerabbli, hekk kif flok il-gvern meddi li jsolvi l-kwistjonijiet li pajjiżna mifni bihom, minflok qed jipprova jsolvi l-kwistjonijiet li l-Partit Laburista u mifni bihom.